Matul is-sena d-dieħla residenti tal-Kottonera kif ukoll dawk tal-Kalkara u tal-Fgura ħajkunu jistgħu jżuru żewġ siti storiċi kemm jixtiequ mingħajr ħlas. Dan intqal f'konferenza tal-aħbarijiet fil-Fortirinella fejn preżenti kien hemm il-Ministru għall-Wirt Nazzjonali Jose Herrera, iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Glenn Bedingfield kif ukoll iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Wirt Artna Mario Farrugia. Għadin il-Kamra tal-Aħbarijiet is-Sur Farrugia spjega kif in-nies tal-Kottonera u tal-madwar ħajkunu jistgħu jżuru l-Fortirinella kif ukoll il-Malta at War Museum permezz ta' voucher li ħajntbagħat fid-djarhom. Kull ma jridu jagħmlu ovvjament juru il-voucher u jġibu il-karta tal-identità li ovvjament turi li huma jgħixu fil-Kottonera jew nkella fl-Irħula jew nkella il-Belt ta' Ħażabbar, ġifieri f'Gura Ħażabbar, ix-Xejra u l-Kalkara u naturalment il-Kottonera, l-bliet tal-Kottonera. Iċ-Chairman tal-Fondazzjoni Kottonera Glenn Bedingfield stqar li huwa importanti li nagħtu mezz lin-nies biex japprezzaw l-istorja. U hekk fuq kollox inkunu nafu l-istorja tagħna, aħna li ngħixu il-ġewwa miswar tal-Kottonera din hija l-identità tagħna u għandna nkunu kburin biha. Min-naħa tiegħu il-Ministru Herrera żied li l-Gvern se jkompli jissostni l-għaqdiet mhux governattivi biex joħorġu b'inizjattivi sbieħ. Biex issostni da kollu huwa impossibbli l-Gvern jagħmel kollox hu. Allura jiddependi ftit ukoll fuq il-ħidma ta' għaqdiet volontari. Fil-fatt aħna bħala Ministeru żmien żmien nirrivedwhom dawn il-guardianship deeds fejn aħna nagħtu ċertu siti taħt il-kura ta' NGOs u nżiduhom, innaqsu, nemendaw dawn il-ftehim li għandna, però mmexxu ħafna magħhom.